Iż-żieda fil-prezzijiet jista' jkun fadlilha xhur illi narawha. Sostna dan l-ekonomista Lorenz Zammit ma' Net News wara li l-prezzijiet tal-ikel irreġistraw l-ogħla żieda fl-aħħar 4 snin. Ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika matul din il-ġimgħa konfermaw żieda ta' aktar minn 5% fi prezzijiet ta' prodotti tal-merċa, żieda li ċertament tirrifletti r-realtà tal-ħajja illi l-poplu qed ikollu jħabbat wiċċu magħha meta joħroġ jixtri. Lorenz Zammit saħaq illi din iż-żieda rajniha fl-2021 iżda issa bdiet tissaħħaħ għal diversi raġunijiet. Malta kellna rata ta' inflazzjoni f'Novembru li għadda ta' il-fuq minn 2% li hija rata ferm ogħla milli kienet Novembru tas-sena ta' qabel. U l-iktar li jidher li ġew affettwati huma l-prezzijiet tal-ikel. U wieħed jistenna li dan se tibqa' wkoll matul din is-sena 2022. Ċifri mqabbla ma' snin preċedenti juru li din hija l-ogħla żieda f'sena sħiħa sa mill-2017 b'diffikultà inevitabbli għal bwiet tal-familji illi għandhom dħul baxx u għal dawk kollha li nataw biss euro 15 ċenteżmu f'idejhom fil-ġimgħa fajnuna mill-gvern sabiex ikopri għall-ogħli tal-ħajja. Lorenz Zammit saħaq li din iż-żieda kapaċi ddum sakemm nerġgħu niġu għan-normal. U da kollu sakemm naturalment nerġgħu niġu ftit lura normal, jien qed nistenna li ma jkunux kwistjoni ta' ftit xhur biss imma ta' ħafna xhur. Wara żieda fil-prezz tal-ħobż fil-bidu tas-sena pajjiżna ra żieda sostanzjali anke fil-prodotti tal-ħalib għaliex il-gvern baqa' ma ta' ebda appoġġ lir-raħala u l-produtturi. Iżda għal Lorenz Zammit l-inkwiet mhux biss iż-żieda fil-prezzijiet tal-ikel iżda l-konsegwenzi li dan kollu jaf iġib miegħu kif sostna li biex wieħed jikkumbatti r-rata tal-inflazzjoni jistgħu jiżdiedu l-interessi. Jkun issellef ħajmur fermar għax jekk tollerata tal-interessi, ir-rata tal-imax jiġifieri illi jħallas fuq id-dejn ħatolilu u dik tfisser ukoll allura inqas disposable income għal persuni. Fl-istess waqt, il-poplu Malti Wawċi għadu qed jistenna għajnuna u pjan konkret min-naħa tal-Gvern tal-Labor sabiex jiġu stabilizzati dawn il-prezzijiet.